Sal-aħħar ta' din il-ġimgħa mistennija tinfetaħ it-tielet flyover tal-proġett tal-Junction tal-Marsa u se jitneħħew it-traffic lights taħdejn iċ-ċimiterju tal-Addolorata. Jekk it-temp jippermetti u jsiru l-aħħar xogħlijiet meħtieġa, it-tielet flyover se tinfetaħ xahar qabel iż-żmien, hekk kif Infrastruttura Malta kellha ppjanat li t-tielet flyover tinfetaħ f'Jannar li ġej. Ħabbar dan il-Ministru għall-Infrastruttura u t-trasport Ian Borg li spjega kif bil-ftuħ tat-tielet flyover se jitneħħew darba l dejjem it-traffic lights miħdejn iċ-ċimiterju tal-Addolorata. Dan se jwassal sabiex ikompli jonqos il-ħin tal-ivvjaġġar għal aktar minn 100,000 persuna li ta' kuljum jivvjaġġaw minn din iż-żona li għal aktar traffikuża fin-naħa t'isfel tal-pajjiż. Il-ġimgħa li għaddiet Infrastruttura Malta bdiet tiksi żewġ karreġġjati li għaddu minn fuqha bl-asfalt sabiex jekk it-temp jippermetti u jsiru l-aħħar xogħlijiet tinfetaħ it-tielet flyover li se toħloq konnessjoni diretta bejn Triq Aldo Moro u Vjal Santa Luċija. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta Fredrick Azzopardi qal li wara li f'Settembru nfetħu l-ewwel żewġ strutturi ta' flyovers f'dan il-proġett, ix-xogħol kompla għaddej bla qiegħda sabiex f'Ġunju li ġej jinfetħu 4 flyovers oħra u jitlesta l-proġett tal-Junction tal-Marsa magħmul b'7 flyovers. Il-fatt li issa l-karozzi li jkunu ġejjin min-naħa ta' Aldo Moro ser ikunu qegħdin jgħaddu minn fuq il-flyover sabiex jibqgħu sejrin dritt lejn Santa Luċija għal daqstant m'għandekx għalfejn twaqqaf il-vetturi li żiemel ġdid imma daw jistgħu jibqgħu għaddejjin u għal daqstant iva bil-ftuħ ta' dil-flyover awtomatikament ser inkunu qegħdin inneħħu dawn it-traffic lights darba għal dejjem. Li jmiss il-pass li nisser ikun issa qegħdin naħdmu fuq il-flyovers il-kumplament tal-flyovers kollha u wasalna f'fażi li ma nistgħux niftħu flyover oħra imma irridu jinfetħu l-kumplament kollha flimkien li huwa antiċipat li dan ikun lest sa nofs is-sena d-dieħla wkoll. Il-Ministru Ian Borg tkellem dwar l-importanza ta' dan il-proġett b'investiment ta' 70 miljun euro. Qal li dan il-proġett ambizzjuż se jnaqqas il-ħin ta' stennija f'din iż-żona tal-pajjiż u prinċipali lejn in-naħa t'isfel ta' Malta sabiex tonqos il-konġestjoni fil-Marsa u l-lokalitajiet oħrajn fil-madwar. Dan ovvjament se jkun qed jelimina darba l dejjem it-traffic lights ta' madwar iż-żona u allura darba l dejjem tieqaf l-istennija għal min ikun qed jaqsam min-naħa għall-oħra. Bla dubju ta' xejn dan huwa proġett importanti għan-nies li jgħixu jaħdmu jew iżuru s-sawt tal-pajjiż u ser tkun qiegħda tgħin ukoll fil-kwalità tal-arja. Il-karozzi li ħamġu u allura jnizzu kienu jagħmlu ħin twila hawnhekk jistennew, issa ser inkunu qed innaqsu din il-bottleneck f'dan il-kurtur daqsant importanti f'pajjiżna. F'Settembru li għadda nfetħu l-ewwel żewġ flyovers fil-Marsa li permezz tagħhom eluf ta' sewwieqa affrankaw mhux biss eluf ta' sigħat fit-traffiku iżda mijiet ta' ewro fi fuel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.